Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet l-qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fej maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, miftuħ dejjem il-bib u kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Qed jiġru affarijiet strambi hawn. Anke kont qed nitkellem ma' kelmenta u qalt li ma tafx x'inhu jiġri. Jisimgħu passi, tektik, jien jisparixxu l-platti. Vera affarijiet mhux tas-soltu. Jien nieħu pjaċir xejn. Tiġ naqraw ktieb? L-ikla bnina tan-nanna Nina. It-tnejn, in-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri il-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Staqsija Karmenu. Tini wizna patata jekk jogħġbok Karm. Talbitu in-nanna Nina. It-tlieta, in-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri il-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Staqsija Karmenu. Tini kilo ta' dam, ek jogħġbok Karm. Talbitu in-nanna Nina. L-erba. In-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri il-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Saqsija Karmenu. Tini pastarda ek jogħġbok Karm. Talbitu in-nanna Nina. Il-ħamis. In-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri il-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Staqsija Karmenu. Tini fax basal ek jogħġbok Karm. Talbitu in-nanna Nina. Il-ġimgħa. In-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri il-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Saqsija Karmenu. Tini ara ħamra jekk jogħġbok Karm. Talbitu in-nanna Nina. Is-sibt in-nanna Nina ħarġet mid-dar. Marret tixtri il-ħaxix. X'għandek bżonn għall-borma llum nin? Staqsija Karmenu. Tini kilo arabali ek jogħġbok Karm. Talbitu in-nanna Nina. Il-ħadd. In-nanna Nina ma ħarġitx mid-dar. Ma marritx tixtri ħaxix. X'ħan sajru fil-borma llum nin? Saqsija in-nannu Ġan. Borma minestra bnina Ġan. Wiġbitu in-nanna Nina. Newwilli il-patata, it-tada, il-pastarda, il-basal,
il-qara ħamra u l-qara bali, jekk joġbok ġan, għaltlu in-nannanina. Xitfuh il-ħaxix kullu bnin u tajjeb ħafna għal saħħitna. U jien jaqbilli inkompli nsajjar għax issa is-sinjura tkun trid tikol u jien għadni lura u rrid nara kif se nlesti fil-ħin għax Santa Marija.